xi qabelkom ħalli Inżelmulkom sinjuri nulqakom għal xuta. Mela, vera, sowa. Biqaf naqgħed fotti l-introduzzjoni jekk għandkom xi ħaġa interessanti li tixtiequna ninvestigaw ta' xajra ġej tibqa' xibatuna, ħammorru. Tajjeb, ibatuna hawnhekk. Għax taf li għala, għax inti dissa dak kif tgħid. Xuta. Ir-r Xuta. għamilta differenti. Għax ħanejlek, sar studju, tajjeb, fej skoprew illi n-nies ta' ċertu età. Sorry, nistgħu nibdew fejsa dal-istudju. Fl-università, Imma ta' Malta jew tal-Amerika? ċiġifieri, kif ħankun naf? Kien hemm nies f'dal-istudju? Le, kien hemm. Mela ta' Malta x'u. Allora ma danċem. Insomma, sar dal-istudju fej jittestjaw xi 60 persuna ta' etajiet differenti u waslu għal-konklużjoni li l-kbar jgħidu r b'mod Taljan bħalma ngħidha r. Imma żgħar jħobbu jgħidu ftit ir. Xuta. Shooter. Għax nasab influenza tiktar minn dak l-Ingliż l-Amerikan, fimt? Qed tifhem? Ta' swena l-flus dal-istudju. Immaġina. U kif għamlu dat test? Da, ara, ma nafx eżatt, imma hemm da il-professur li jismu Mitterer. Mela naf kif għamlu l-istudju. Kif? Qabad daw in-nies u għallhom jgħidulu x'jismu. Tant fiha errijiet illi jkun jaf kif jgħidu l-R. Ieqaf, imrar smajt ar-r tiegħi. Ġibtuli. Daqsxejn ta' ħsieb li xtaqt naqsam miegħek. Sorry. Ara, nitkellmu fuq affarijiet oħra. Nitkellmu fuq affarijiet. Sorry. Sewwa? Sorry. Il-graffiti. Graffiti. Ma xi ħajt. Graffiti. Huma legali jew inkella huma projbiti. Taf x'ħanamlu? Għalija arti, imma ħanibatu lil Fuban. Huwa legali jew le li tpenġi xi graffiti mal-ħitan. Ma naħsibx li huwa legali. Naħseb li mhux sew tminġi mal-ħajt. Naħseb aħjur tuħu permess, mhux għalejja kieku ma jimpurtux. Imma aħjur tuħu parir sewwa, qabel ma tagħmlew hu parir sewwa. Jien m'għandix parir li taqbad u tagħmelha, għax jinġi li rajt anki fl-aħbarijiet jieħdu passi kontra tagħhom. Jiena jogħġbuni jemma. Olaj, ma nuħu parir tiegħek u nuħu parir legali dajjem. Basta ma tkun qed toffendi l-ħed. Le, mhijiex legali li inti taqbad u tmur tpenġi ma' ħajt, però ġili ikun hemm sitwazzjonijiet fejn jiġu kummissjonati anke mill-kunsilli lokali sabiex ipenġu ġo ħitan partikolari, dawk ovvjament ikunu legali. Ftit tal-jemilu għamlet ċita mhux f'posta ngħidilek. Diluvju. Għax. Anka Noe qalu għamlet ix-xita. Li ma waqfitx. Kien hemm min tela fid-dajesa fuq l-art. U sinonima ma' dik il-kwantità ta' xita hija li jibda ħirex l-ilma mit-tappieri. Ejja, vera, ma dajt għaliex tiġri hu. Ma nafx. Ħammur niskopri. Fej sejjer fit-tappieri. Bosta jkunu dawk illi malli tagħmel daqsxejn ħalba xita sew jibdew jistennew xi ritratt ta' xi tappiera tola jew xi video u jikkummentaw taħt. Proset Water Services. Fil-verità, fuq din il-biċċa xogħol irridu nxommu taħt idejna. Inti meta tixtri proprjetà ikollok ġiex modi fejn tarmi ilma. Hemm l-ilma tax-xita illi dak huwa għandu jiżżerżaq minn fuq il-bjut tagħna, ġifieri jkun hemm kanena apposta li jarmu fit-triq illi dal-ilma jispiċċa jerġa' fil-water table tagħna. Iżda ġieli il-kontrattur biex jeħles ukoll iqabbadlek dan l-ilma tax-xita ġol kanna ta' dranaġġ. Issa l-kanna ta' dranaġġ qiegħda hemm għal xi 4 milli nitfgħu aħna tajjeb, għall-ilma wkoll tal-washing machine. Insomma, id-dranaġġ in ġenerali. Meta dan ħatabbieħ b'dak l-ilma kollu tax-xita, ovvjament minn ximkien irid jisplodi, irid joħroġ, allura hemmhekk tibda ttiri t-tappiera. Dan huwa ħażin ukoll għaliex l-ilma ta' dranaġġ tagħna aħna obbligati li nittrattawh, jiġi jgħaddi mill-impjant, jiġi ippurifikat u dan l-ilma jerġa' jintuża biex jissaqqa. Jiġifieri importanti ħafna illi jekk qed taraw dawn it-tappieri jolgħu il fuq tistaqsu daqsxejn lill-perit u lill-inġinier tagħkom biex taraw li intom imqabdin mas-sistema tajba. U hekk nistgħu ngħidu li issa skoprejna din ukoll kemm titgħallem minnu dal-programm. Ġismi xewk Mina
Taf illa t-semmejna nil-modu l-affarijiet, il-plamer tijaj kellu l-mur holiday. Aha, xġralu. Xaħjek, beda jħossu drained. Iwe, jasal. ċaċ bla sens tifem, mudi, għax plamer u drained. Jina taf xan, ma nfimix mill-lom, ma nfimix. Uwe, jasal. Drained. Drained. Ma nġafa.